Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwanna. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti. Kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun fil-milja tiegħu. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd ma għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jiena nikmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja, għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb, għaliex kull ma smajtu mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltuni, iżda jien għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lill-missieri f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li jiena qiegħed nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Krist. Wasanna fis-sitħat tal-Eid. F'dawn il-ħdud tal-Eid barra li rajna lil Ġesu imqajjem minn bejn l-imwiet, smajna lil Ġesu li jitkellem fuq l-identità tiegħu. F'dawn l-aħħar ħdud rajna lil Ġesu li huwa ir-raj it-tajjeb tagħna. Il-ħadd li għadda smajna lil Ġesu jitkellem fuq li huwa id-dilja vera u aħna il-frijaj. U f'dan il-ħadd fil-Vanġelu li għadna kemm smajna, Ġesu jitkellem fuq il-vera imħabba. Il-kelma mħabba nisimgħuha tista' tgħid kuljum fil-vokabularju tagħna. Hemm kotba li jitkellmu fuq l-imħabba, romanzi, films, kanzunetti. Imma Ġesu llum qiegħed jurina x'inhi l-vera imħabba. Huwa jgħidilna kif ħabbni missieri hekk ħabbejtkom jiena. U din l-imħabba ta' Ġesu waslitu biex huwa iħalli ħajtu għalina. Ġesu llum qiegħed jistedinna biex l-imħabba tagħna tkun mibnija fuq l-imħabba tiegħu. Intom ħbiebi jekk tħarsu il-kmandamenti tiegħi. In-nisrani huwa dak li jimxi fuq it-tagħlim ta' Ġesu. In-nisrani huwa dak li jingħata għal ħaddieħor biex ngħidlek jaħli l-ħin ma' ħaddieħor. Jingħata għas-servizz ta' ħaddieħor kif Ġesu ingħata għas-servizz għalina. U għalhekk illum ejjew f'dan is-sitħat tal-Eid nippruvaw nidħlu fil-ħsieb ta' Ġesu. Ħsieb mimli imħabba. Ġesu li jingħata lina. Hekk ukoll aħna rridu ningħataw għal xulxin. Ejjew f'din il-ġimgħa li ġejja nippruvaw ngħixu din l-imħabba li għallimna Ġesu. Ejjew ngħixu l-karità. Ejjew bis-serjetà ningħataw għal xulxin. Il-paċi